Ninsabu biss ftit jiem qabel il-bidu tal-ġimgħa mqazza, ġimgħa li matula infakru l-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Is-sibt filgħodu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech akkumpanjat mis-Sinjura Anne-Marie Grech għamlu żjara fis-sedi tas-Soċjetà Filarmonika Nazzjonali La Vallette fil-Belt Valletta, fejn hemmhekk bħalissa qed tittella wirja ta' arti sagra bl-isem Tristi Momenti. Mal-wasla tiegħu ntlaqa fost oħrajn mill-President tas-Soċjetà Jonathan Grima kif ukoll minn membri tal-Kumitat. F'din il-wirja ta' arti sagra hemm numru ta' esibizzjonijiet ta' Ramon Camilleri Mackay kif ukoll ta' Mario Mikallef. Nitnu skellem ma' Mario Mikallef li għat-tielet sena qed itella wirja ta' vari tal-ġimgħa kbira fis-sedi tas-Soċjetà Filarmonika Nazzjonali La Vallette. Għaw 17 il-episodju mill-mewt ta' Ġesu Kristu fil-verità. Mhumiex il-setup tradizzjonali tal-vari inti tara fil-irħula, ġifieri għandek it's more of episodes huma żjed episodji tal-passjoni ta' Ġesu, għandek il-Pilat, għandek il-difna moti ieħor, għandek il-ċaħda ta' Pietru, u għandek il-ċena kompluta għek, dan huwa hobby, delizzju li juhu ħafna ħina u ħafna nies dilettanti f'Malta, u dan huwa hobby tiegħi. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech għal wirjiet bħal dawn iżommu ħajja it-tradizzjoni u l-kultura Maltija. Fejn f'dan iż-żmien tas-sena l-Maltin u l-Awċini naqdu flimkien sabiex ifakru l-ikbar festa għall-Knisja Kattolika. Preżenti mal-kap tal-Partit Nazzjonalista kien hemm l-MP Nazzjonalista David Casa, id-deputati Paula Mifsud Bonnici u Charles Azzopardi, kif ukoll il-Minority Leader fih dan il-Kunsill Lokali tal-Belt Valletta Christian Mikallef.